Yo, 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 yo. Once again, the man has joined the house. Yeah. Trick on Daphne. Yo, that what? Yeah. Check this out now. El hip hop, el rap, el R&B. Smajne kollegwa missa bil-Malti. U min għandi il-hooligan. Ixa ruka zaminu da. Jien dak li fi jisit bidi tul. Xafra nis jajdu li jien vera cool. Pero em dawk ukoll li ma jnizlu nix. Jamlu li pjaċir jek ma jismaw nix. Bċari miżbuħ le, anzi bliċjar. Jien ma namlu xek biex nimmi tal xiħat. Iva sew waħsib dek najt tal Eminem. Ma reċin kum bħalu u lan asbħal sen. Il-bas wajġ u saħna xek kondun kum. Immur fejn immur nilbisaw kull jum. Ma jimportanix ma joġbux li l-mulħa. Dan huwa l-istil tiegħi u musa nipluqat. Istanta kemm hawn nies għajjurin. Messhom jistgħu jgħidu li huma Maltin. Ma reħriex l-ewwel diska qalu li kopjajthom. Ma kien veru xejn b'CDs fidajthom. Oriġinali bħali għamilt CD. Oriġinali bħali rap bil-Malti. Oriġinali bħali mitnejk sal-ħadd tajjeb jew ħażin. Nogħod lil kulħadd. Oriġinali bħali għamilt CD. Oriġinali bħali rap bil-Malti. Originali bħal mitnej sal-ħad tajjeb jew ħażin noqgħod lil kulħadd. Ħsibni minna u nirringrazzja. Ħalla volja ġara ġara xorta nibqa' nammirrah. U jekk jagħmel sidin kull ewwel wieħed li nixtrih għax ikku għandu kontrija jien m'għandi xi kontrija. Jagħna dawk li qalu li ma nasal imkien. Ara naqra jien fuq me qed naħli żmien. Ir-risposta ħadduha wasalt fejn ridt fil-flus. Min jgħin ukoll sib. Grazzi lil dawk kollha li jagħmluli kuraġġ. Mhux bil-mobile imma b'diska nwassilhom dal-messaġġ. Din biċċa hija lilkom għax minn narkom minna xejn. Immek naqbad infaħarkom din diska dum satejn. Hemm dawk ukoll li jikkritikawni. Nispera li bħalissa qegħdin jismawni. Imnaqla li ġo Malta għandna ċensura għax li kieku m'għandniex nobżruq il-ħdur. Oriġinali bħali għamilt CD. Oriġinali bħali rap bil-Malti. Oriġinali bħali mitnejk sal-ħadd tajjeb jew ħażin noqgħod lil kulħadd. Oriġinali bħali għamilt CD. Oriġinali bħali rap bil-Malti. Oriġinali bħali mitnejk sal-ħadd tajjeb jew ħażin noqgħod lil kulħadd. Laqt bomba fuq CD. Billi għamilta rap bil-Malti. Oriġinali u ser inkomplit. Nori kemm jien kul u ddaħħal oħti. Attendi ta' xi sena jien naħseb il-ħuligan qed isparra ġer isni Machine Gun. Għandi nibda qed nipprova kull jum u bissa ħadda hija ċirdarba dajba kull. Dik kienet oħti li hija għandha ħlax. Prova maġina meta jkollha 18. Mhux ta' bxejn hija oħti l-ħuligan li fuq il-mic u fast daqs fiex li Jackie Chan. Id-diska nikkonkludi billi ngħid dawn il-klib. Saqsuni weġġiekom issa tafu minn jien. Ħobbuni wobbotuni jien ngħid dak li nħoss. Ma tistgħux twaqfuni ħlib stop jew boss. Check this out, so again the real original. Originali bħali għamilt CD. Originali bħali rap bil-Malti. Originali bħali nitnejk sal-ħadd tajjeb jew ħażin noqgħod lil kulħadd. Originali bħali għamilt CD. Originali bħali rap bil-Malti. Originali bħali nitnejk sal-ħadd tajjeb jew ħażin noqgħod lil kulħadd. Originali bħali għamilt CD. Originali bħali rap bil-Malti. Originali bħali nitnejk sal-ħadd tajjeb jew ħażin noqgħod lil kulħadd. Thank you. Love ya. Thank you. Good luck.